għandu jkun hemm assessjar tajjeb ta' każ ta' vjolenza biex anke l-aggressur jingħata l-għajnuna li għandu bżonn. Dan kien il-qofol ta' riċerka dwar is-suġġett li saret mill-Kummissjoni għal Vjolenza Domestika li tħaddan laqda peer-to-peer. Din tħeġġeġ professjonisti bħal pulizija, psikologi jew persuni li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa biex jagħtu sehmhom f'każi ta' vjolenza b'mod holistiku. Dr. John Camilleri li tmexxi laqda spjegat li riċerka ffokat fuq kif jiżviluppa persuna li jwettaq vjolenza fuq persuna oħra. Saret riċerka oħra wkoll ta' interventi possibbli li jsiru fuq il-perpetrators biex dawn ikunu jistgħu ikunu anqas violenti jew jekk jista' ikunu wkoll jistgħu jirrelataw tajjeb man-nies li jgħixu magħhom. Dawn il-żewġ riċerki saru mill-psikologi li jaħdmu fil-ħabs u jsiru jaħdmu wkoll fil-Probation and Parole Department. Qalet li l-aggressuri jistgħu jkunu ta' kull età u minn kull livell soċjali differenti. Fil-fatt, ir-riċerka tistabbilixxi wkoll li f'Malta il-każijiet ta' vjolenza ivarjaw. Fil-każijiet fejn pereżempju bħal eating disorders l-iktar li kien hemm kienu school bullying, però wkoll kien hemm vjolenza domestika, psikoloġika, fiżika u sesswali. Min-naħa l-oħra mir-riċerka li saret tal-probation and parole u fil-ħabs dawn kienu vjolenti fuq il-partner tagħhom b'mod li ġabulhom ħsara fiżika wkoll kien hemm wieħed mill-każ li kien attentat taqtil. Tkellimna wkoll mal-Ispettur Silvana Gafali qalet li persuni li jafu b'każ ta' vjolenza domestika jistgħu jirrapportaw lill-Pulizija anke b'mod anonimu. Aħna bħala Pulizija kull każ ovvjament naraw x'inhu l-bżonn ta' dak il-persuna u nittrattaw skont il-bżonn tal-każ. Bil-unit tagħna bil-Victim Support Unit illum il-ġurnata nistgħu naraw aktar x'inhu l-bżonnijiet tal-vittmi speċjalment għaliex nistgħu nagħmlu anke needs assessments tagħhom u skont għandhom bżonn nirreferuhom għand l-entitajiet li huma konċernati. Il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika Simon Cini laqet ir-riċerka li saret u fakkret li issa x-xewqa tal-Kummissjoni hija li taħdem aktar mal-qasam tas-saħħa mentali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.